essenzjali illi nħadnu l-ideal. Jien nemmen sew fl-ugwaljanza u nemmen fid-diversità. Għalkemm differenti naħdmu għal-ġid ta' soċjetà. Kulħadd kapaċi jkun speċjali, maħna xejn mingħajr xulxin. Ejjew ninsew il-kuluri, nifhmu l-aħna il-kol Maltin. Nimxu fuq il-valuri illi nħadnu dawn is-snin. U Malti tkun dejjem kburi, mulej żomna maqudin. Nibqa' nżomm dak li nemmen, il-beżat ma jxekklunix. U dejjem dritt nibqa' nħares anki jekk ma jifmunix. U fit-tajjeb tal-ħajja u fid-diffikultajiet naraf li brida soda nerġa' nsib is-seba' saħħiet. Kulħadd kapaċi jkun speċjali, maħna xejn mingħajr xulxin. Ejjew ninsew il-kuluri, nifhmu l-aħna il-kol Maltin. Nimxu fuq il-valuri illi nħadnu dawn is-snin. U Malti tkun dejjem kburi, mulej żomna maqudin. Mulej żomna maqudin. Grazie.